Għat-tieni darba din il-ġimgħa pajjiżna ma rreġistra l-ebda każ pożittiv tal-COVID-19. Dan fil-waqt li fl-aħħar 24 siegħa fiequ 3 persuni oħra. Dan ħareġ mill-bulettin tas-saħħa pubblika fejn kien ikkonfermat li ma kellna ebda fatalitajiet ġodda u li l-każi attivi komplew niżlin biex b'hekk bħalissa għandna 51 każ attiv ta' COVID f'pajjiżna. Sa tnejn 265,090 persuna kienu tlaqmu b'mod sħiħ bil-vaċċina kontra l-COVID-19 biex b'hekk iktar minn 60% tal-popolazzjoni adulta Maltija imlaqma b'mod sħiħ. Intant, minn nhar il-ħamis dawk il-persuni li se jiġu mill-Iżrael u minn 40 stat Amerikan mhux se jkollhom għalfejn joqogħdu perjodu ta' kwarantina hekk kif Malta poġġiedhom fuq il-lista l-oranġjo. Madankollu, wieħed xorta se jkollu jipprovdi PCR test negattiv li ma jkun sar iktar minn 72 siegħa qabel ma jasal f'pajjiżna. Jekk wieħed ikun imlaqqam b'mod sieħ, din il-proċedura m'hemmx għalfejn issir. Dan it-tibdil ifisser li din l-ewwel darba li wieħed jista' jidħol f'pajjiżna minn dawn il-pajjiżi minn meta l-pandemija laqtet lil Malta f'Marzu tas-sena l-oħra. Il-postijiet li tpoġġew fuq il-lista oranġjo jinkludu Washington, Louisiana, California u New York.